Il-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius huwa komdu b'Jason Azzopardi li rrid jitfa' ħabs lis-soldati. Fuq ix-xandir nazzjonali għal 3 darbiet, David Agius qal il-kliem iva anke jekk wara prova jbenġilha u jgħid le. Il-Viċi Kap Nazzjonalista qed iżomm l-istruzzjonijiet li nataw li tmexxija ta' Delija li spiċċat arkubteha ma tlissinx kelma għal kull aġir tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil bilan li l-inkwiet intern fil-Partit Nazzjonalista ma jkomplix iżid. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi fetaħ denunzi kontra l-Prim Ministru, l-Brigadier tal-Armata u s-soldati membri tal-ekwipaġġ tal-Petrol Boat P-52 fejn akkużhom biqtil volontarju ta' immigranti. Iżda inkjesta maġisterjali sabet li l-Prim Ministru u lanqas l-Armata ma qatlu persuni. L-inkjesta qalet ċaru tont li l-allegazzjonijiet li saru fosthom minn Jason Azzopardi ma kienux imsejsa fuq provi, iżda it-ton ta' wieħed ċert ta' David Agius juri kemm il-Partit Nazzjonalista għamel tiegħu dawn l-akkużi li l-inkjesta sabet ukoll li saru anki mingħajr verifiki. Fil-fatt f'konferenza tal-aħbarijiet li saret ftit qabel ma lissen il-kliem iva għal 3 darbiet, David Agius wieġeb hekk meta staqsejnieh dwar ir-responsabilità politika ta' Jason Azzopardi għad-denunzji li fetaħ kontra is-soldati fost oħrajn. M'għandi l-ebda diffikultà li dak li qal il-kap insostnieh jien ukoll u allura m'għandix inżid ma' dak li qal il-kap tal-partit. Fl-ewwel jiem mindu ħarġet l-inkjesta l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija waqaf il-muta dwar l-aġir ta' Jason Azzopardi imbagħad kompla jiddefendih. Dr. Delija, se titlob lil Dr. Jason Azzopardi jerfa' x'tip ta' responsabilità politika wara l-inkjesta? Ma jidhirlix illi hemm responsabilità politika ta' Jason Azzopardi. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi ma weġibx għall-mistoqsijiet tagħna dwar ir-responsabilità politika li għandu jerfa' wara li l-inkjesta maġisterjali sabet b'mod ċar li l-Prim Ministru, il-Brigadier u s-soldati ma kinux involuti fi qtil ta' immigranti. Jason Azzopardi lebbet lem hekk kif ħareġ mill-Parlament. Dr. Azzopardi ħad tkun qed terfa' responsabilità politika wara l-inkjesta? Ħad titlob apoloġija issa? Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.